Kanna dmir li l-Partit Nazzjonalista ikun iktar b'saħħtu. Għalhekk għandna dmir li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jsir it-tarka ta' dak li qiegħed jiġi emarġinat, ta' dak li qiegħed ibati, ta' dak li qiegħed jiġi vittimizzat mal-Partit Nazzjonalista. Inti terġa' tieħu id-dinjità li jixraqlek. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tul sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba li ġiet organizzata f'Għajn Sielem Għawdex fil-bidu tal-attivitajiet marbuta mal-Festi tal-Indipendenza. Mistoqsi dwar l-inġustizzji li qed iħabbtu wiċċhom diversi ċittadini fl-aħħar xhur u snin, Bernard Grech saħaq illi mhux se jkun qiegħed jittollera aktar imġieba bħal din kemm jekk il-vittmi jkunu nazzjonalisti kif ukoll laburisti, fejn insista li l-gvern anke mal-partitarji tiegħu stess qed jimxi b'arroganza. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jħeġġiġhom sabiex ikunu il-bidla. Jekk kien soffrejt inġustizzja, aħna qegħdin miegħek, għamel kuraġġ, ejja magħna, kun il-bidla. Dwar il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer, Bernard Grech sostna li mill-ewwel jum ta' tmexxija ta' gvern nazzjonalista jaħdem sabiex din it-tema tkun indirizzata bi sħiħ bit-tkabbir tal-port tal-Imġar u żieda xierqa fil-flotta tal-Gozo Channel. U l-weda tagħna ċara. Mill-inqas żewġ vapuri ġodda biex is-servizz ikun verament servizz ta' ċittadini first class li aħna nemnu li huma iċ-ċittadini Awċin. Le, intkom m'intomx tat-tieni klassi. Intkom aħwa Maltin bħalna. Mistoqsi dwar żieda fix-xogħol mal-gvern u inqas fil-privat fil-Gżira Awċija, l-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li għad-differenza ta' gvern laburista li spiċċa jikkompeti mal-kumpaniji, gvern nazzjonalista jagħti garanzija ta' xogħol diċenti għall-Awċin. Magħna taħdem u magħna tikber u allura inti tagħmel aktar flus. Però kun ġenwin. Bernard Grech saħaq il-Gvern ġdid Nazzjonalista jgarantixxi li dawk il-persuni li jkollhom bżonn li jingħataw il-kura tal-kemoterapija din tingħatalhom f'Għawdex għaliex is-saħħa għall-Partit Nazzjonalista hija priorità. Domandat dwar l-edukazzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li uliedna jixraqilhom l-aqwa u l-aħjar u sforzi l-ħidma kollettiva jinsab ċert illi kapaċi nkunu fost l-aqwa f'dan il-qasam. Imma fejn tidħol l-edukazzjoni, fejn jidħol il-persuna, fejn jidħlu l-istudenti tagħna, jiena ċert illi nistgħu nkunu l-aħjar u l-aqwa. Finalment Bernard Grech sellem lill-eks Ministru Nazzjonalista Giovanna De Bono li r-raġel tagħha wara li ħareġ fil-beraħ illi huma wkoll sofrew minn inġustizzja bil-qorti tisħaq li dak li ntqal fuqhom ma kien xejn ħlief gidba. U ringrazzjahom tal-ħidma tagħhom insista li sa fl-aħħar l-istorja tagħhom raġun bil-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra ikun tarka għall-ġustizzja. Flimkien ejjew nkomplu naħdmu, flimkien ejjew nkomplu nistinkaw, flimkien nistgħu nkunu il-bidla u lil dan il-pajjiż nagħtuh il-futur li jixraqlu. Francesco Catania, Net News.